B'10 voti favur u 4 kontra, il-Bord tal-Awtorità tal-Ippjanar approva l-proġett ta' DB Group fuq l-art tal-ITS f'Pembroke li jinkludi binja ta' 38 solar u lukanda ta' 17 solar. Il-proġett ġie approvat fit-tmiem laqgħa pubblika li saret fil-Liċew tal-Ħamrun li għaliha attendew madwar 260 ruħ fosthom residenti ta' Pembroke u konsulenti tal-proġett. Il-periti Ġesmont Muljet u Derin Xiberras qalu li l-proġett hu maqsum fi 3 partijiet u mhux se jbiddel it-toroq tal-madwar. Żiedu li l-faċċata tal-ITS se tinżamm u se tiġi amalgamata mal-proġett. Fit-tmiem il-laqgħa il-vot intlaqa b'ċabċib u nuqqas ta' approvazzjoni għall-membri tal-bord. Joseph Zammit, residenti f'Pembroke, tkellem favur dan l-investiment minkejja li s-sindku ta' Pembroke Dinħili ivvota kontra Kwalinkwa ħaġa ikun mal-pożittiv u negattiv. Ovvjament, anke bħalma tkellem is-sindku tagħna bħalissa. Hemm in-negattiv fis-sens li waqt li qegħdin isiru x-xogħlijiet se jkun hemm impatt negattiv fuq reġjun tal-madwar, vetturi, imma mbagħad wet iħares lejn l-aspett pożittiv. U x'inhu l-aspett pożittiv qed inħares lejn jiena. Hija żona fejn arti ta' żmien waqgħet naqa' mitluqa. Se jkollok proġett illi nemmen illi se jolli il-valuta, speċjalment tal-proprjetà. Tul il-laqa li damet 6 sigħat spikka s-sentiment ta' residenti Slimiżi li kienu rrabjati lejn il-Kunsill li kienu inkonsistenti fil-pożizzjonijiet li ħa. Qalu li l-Kunsill warrab il-ħtiġijiet ta' residenti u permezz ta' dan il-proġett dawn l-inħawi se jerġgħu jingħataw il-ħajja. Id-deputat Clayton Bartolo li hu membru fil-bord qal li ma jistax ikollna żona bla master plan, iżda qal li dan m'għandux jippenalizza lill-applikant. Qal iżda li l-applikant għandu r-responsabbiltà biex jara li ma ssirx ħsara liż-żona. Il-perit Ġesmont Muljet spjega li wara konsultazzjoni pubblika li fiha pparteċipaw 400 ruħ, il-proġett iċċekken u żdiedu l-ispazji pubbliċi. Nibdew nippjanaw biex realment immorru għal bini tiegħu. Ġifieri aħna għandna tendering kollu li ħareġ, ġifieri qegħdin fil-fażijiet li nażlu l-kuntratturi. Mbagħad għandek affarijiet oħrajn x'tagħmel. Dan huwa proġett fejn in-numru ta' konsulenti u studji li saru naseb qatt ma sar bħalu. Fil-ġimgħat li ġejjin ħanibdew nitkellmu ma' stakeholders fuq affarijiet bħal mobilization, traffic management, ma' kuntratturi biex inkunu nistgħu nibdew, ħalli verament ikunu nistgħu nibdew. Dwar l-impatt ta' traffiku li se jħalli l-proġett, il-perit Paul Gawċi minn Transport Malta qal li se jilqgħu għalih b'mina taħt l-art. Il-perit Paul Gawċi semma li f'dan il-proġett hemm ukoll pjan ta' vjaġġar sostenibbli permezz ta' inizjattivi ta' carpooling u trasport provdut lill-impjegati. Green Travel Plan waħda mill-affarijiet li suġġerixxi ħadd għadu qatt ma suġġerija, u dinha mhux għax suġġerejni aħna, din imbagħad għadu bil-qeda l-accountants ma daw u raw il-costings u kollox. Illi kull il-kumpaniji kollha li ħajkollhom investiment hemmhekk, il-flotot tagħhom ikunu jew jaħdmu bil-gass jew bl-elettriku u jkollhom il-provision, ġifieri dik se tnaqqas ħafna l-pollution u ħsejjes, kawzi tal-elettriku ma tantx jagħmlu ħsejjes.